David Gregg, għati tiġin pittrasa sabiħ li jintazilt il ġorċa bħala bħala president minna posta, ħafna jemnu li din kien strategija mill-PN biex u waqfu opponent -op avversarju. Politiku għal-poter tal-PN fil-gvern, issa li għadde u dasnin kolla, xini il-vjuti fuq dan? din mistoqsija stenna jta minn għandek ma nafxa lix ma sasajti xie. konna fl-sasija li il-moment tal-glorja di għaw. Għandam il li stennejtek jta k ħan U rajt, Imma irrit nam eftit premessi, san għal ftit imma għertit nasi. l net il-kariga ta' prezident f'pajjiżna hija kariga importanti, mhux għax għandha poteri ta' barra minn hawn, effettivament m'għandix poteri. Um, joftit, jew jof il-ftit poteri li għanda jintużaw fi kriżijiet gbar. Mm -hmm. Ta' xoljemen ta' parlament, etc. Ja, ma, u Pero, il-fat li mandiġ poteri ezekutivi kbar ma jħassar xej mill-importanza tagħha li tkun okkupata minn nies illi għandhom l-esperienza, għandhom l-integrità tal-karattru taħħom u li kapaċi jgħamlu isem għal-pajizna pozittiv. Iva, idealment, ikunu nis li jistaw iġibu li l-pajizna fl-imkien. Iġifiri, anki jek ikunu ġajjien minn kamp politiku partikolari, ikunu jiri dover taħħom huwa li jinsew li ġajjien minn dak il-kamp politiku u l-Malta jikkonsidrawa il-pajiz hieħ taħħom. Nġib u dimajnija nis bħal ċensu tabone illi meta sar president beda bojkot, bojkot taħħam snin kontra tijaw. Iġifiri, kien ċensu ta' bone, president jitħol f ta' ambasġatur ġermanis u l-mistidnin laboristi juħorġu l-barra. Fl-axħar tal-terminu tijaw, però tant rebaħ dak l-ostakolu li spicċa għacċettat minn kolħat. Sal punt illi anki meta skada zminu kien wasal iżmin biex isir elezzjoni ġenerali, kienet saret proposta minna tal labor biex inġeddulu t terminu tijaw b'siċċur, xaħġa l-kostruzzjoni ma t-permetti, ma s-sare di proposta, biex un jintazil, jintazel, ismaħa, jintazel prezident ġdid mil-gvern ġdid li xaktarx dakizmin minn għamel l proposta kien għal-frezzant kienet jaħseb li sa' jirbaħ l-elezzjoni, għal-għu rrit jgħamel prezident ġej mil-kamp tijaw. Għalli il-passat mamul minn ta' presidenti li kienu ġejjin skont minn inserta kon fil-gvern. Li għalija ma tanċu messaċ sabiħ u laqqas għad dinjitu sal-persuna li tintażel għax i fisser li jisni jien għet nazlek, għax inti ġej mill-kampi mil, mil għaj. Kam Issa, xorta minn intazil spicċa għamel bicċa xoltajba u ġi għacċettat, pero dan kien il-puntatlu. George, Għorġ għamel bitċa xol tajba. Sekond, ċe li għajfa, jien fl-opinjoni għaj, għamel bieċa xol tajba. Ma' na' no' do, l-għunet biex wieħed jifem l-azlitti għaj. Għalix jem mistoqsija uħra li s-sir qabel ma' s-sir il-mistoqsija, għalix għazilt il-Għorġ? Għem il-mistoqsija l-oħra li għalix għazilt il-leddi. Għalix jena, meta s-sirt prim-ministru fl-2004, f'April april f'Marzu s-sirt f-Marzu, għadna. 2004, eh? Mena jinsir sirt prim-ministru f-marzu. F-marzu jirriżenja edi. F-april jien isem edi fedekatami pala president. Uġejti kritikat. l ti tiegħi ta' edi għalix saret. Għax kien il-predeċessur ti għaj, għax rrit e namillu pjaċir. Assolutament le. l ti għaj saret eka, il ti għaj da. Aħna, erba ġemat uħra san kunu membri fl-Unjoni Ewropea kontnaf, kont naf, illi sa nitħlu f'perjodu ta' żmien meta il-komunità Ewropea lili li ma kienet tafni, kienet taf l-ledi. Edi l negozja edi li mar jidġilet jargumenta mal-Prim Ministri kolla biex il-Malta iġi bila pakket negozjat li kien laħjar wieħed mill-10 pajizi, edi kien il-personaċ li kien rispettat, maruf, ma l mexxejja kollha importanti tal-Unjoni Ewropea ta', ta dak iż-żmien. Mela, jien kont naf li għadni sa nibdajjin l-ewwel passi tiegħi bħala Prim Ministru. Għad irrid nistabilixxi ismi mal-Prim Ministri l-oħrajn, però edi Lili, bil-kariga tiegħu ta' President kien sajtini dik il-palata li għandi bżonn biex il-Malta nakkwistaw l affarijiet li għandha bżonn. Tantu hekk illi l-ewwel kwistjoni kbira li kellna mal-Unjoni Ewropea kienet biex ninnegozjaw il-pakket finanzjarju għal-Malta għal dak il-perjodu ta' seba' snin illi kien jrid jiġi negozjat. U uh, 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 l-argumenti għaj tal-azla ta' edi kienet propju di għalġit tal-pajis, il-pajis kellu bżon President li għandu statura europea li jgħin li li pala prim-ministru na' di doveri ti għaj fil-interess tal-pajis u għal-poplu malti u edi kien perfett għal-din il-zow. Issa kienem minn etnajlek, da' dawara i kritika anki internament fil-parti ti għaj stess. Eh. Um, pero jien, anki l-lum metan ħares l għura najd dikna' decizjoni Issa. però deya mi berra en frasi kinem il questione ta um, i il politico f paesena li namlu azla a lu la carica tal paese li tkun la però persona li tkun caratteristiche li anda consideriamo li importanti integrità la dignità il valori tal individuo eccetera imma li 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 ji jiġi maruf fil-kamp oppost. U l-uniku persuna, jo eja forsi għalli, l-iktar persuna li f kien jitħol f'dal kriterju kien Ġorġ Abela. Li kien personaċ li kellu l-kuraċ politiku jitkellem favur sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea kontra l-opinjoni kollha li kien jeżisti fil-Labor Party dak iż-żmien. Li kellu anki l-kurax politiku li fl-aqqa ġenerali tal-Labor Party u jitkellem u jajċarrużon ma naqbilx ma d-deċizjoni li, met, li, li sa t-isseja ħelezzjoni kmini u xnafjien, jek tiftakru sew. Le, dal-avveniment ma Meta Alfred Sant, ħabba d-difugultajiet li kellu li jennifimum, id-deċida li sejja elezzjoni ġenerali kmini. Uh -huh. U George ma kienx qabel magħha kien qam jitkellem fil konsil taħħum, tagħhom, il-Kunsil Ġenerali u kien qal ma naqbilx ma' diddeċiżjoni għaliex kienet jirakomanda li jkun hemm perjodu naħseb naħseb ma' di u jrid jiġi ma' perjodu iktar ta' konsultazzjoni deċiżjoni kienet iż-żmien meta nqala l ma' mintof u dan affarijiet Kellu fil-verità ma kien ħajaq għal vern le bid dissedenza ta' mentu. Iva, ejja ma nitlux mhux Okej, so ma' Il-karattru ta' George. Li meta fu issues naturalment ta' decizjoni diffiċli, kellu l-kurraċ morali illi johodom dawkin decizjoni. Ta' bel ta' biex, ma' kellu dal-kurraċ. U dakil-kurraċ u għan li għevidenza ta' meċċej tajjeb, meċċej tajjeb fuq innaħal-ohra ta' l-kurritur parlamentari, għalik mux. Mux apportu. Kemmu iktar, mela kemmu iktar, mux apportu li namlu prezident, skużi. tajtu l-exposure, tajtu l-exposure. U għemmi naħdu sal lumja jgħajli dakin ma naqbilx mi għaw, naħseb li kien pass. Mux għax tajtu l-exposure, fil-sens ta' inti il-kritika jgħali warrabtu mill-li kun avversarju tijak. Għaxu jinstemaġ fil-kif għed t u l-jula dakku Għagġenta li għan u bżon għal-lejber fl-opinjoni għaj. Nafmi, imma assolutament u argument ta' tfal-izzar. Tajjeb. Ġiviri għak vera. għalli. U ta' jien san irriduċi l-ola kariga tal-pajis. Il-persuna li sa' tir-rapprezenta li li tfal ti għaj, li l-familja ti għaj u l-familja ti għak. U sa' nirriduċija, sempliciment għal-mossa biex naqla xaħat tajjeb mill-Labor Party O che şey, un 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 po' di Remek che che al che che eh eh però what you mean piuttosto popolare eh la opinioni la opinioni ma machiavelliana tanto Lorenzo Gonzaga Talia farizar li aqas we min been yamblu dall'argomento la si apprezza il fat illi -di din ia lola carrega tal país hola menna mouse U sa con il persona illi i riti il il-karattru tal-poplu malti. Da, issa tajli, ma dan poteri mandux, mux poteri, mandux, ma ma tarax. Da, dan, u tant u ek, u tant min jokkupa dik il-kariga jaddi minn dil metamorfosi, għax ħagġa tal-iskantament. Iġviri, aħna, sissa, dejjem, kenna nis li kienu attivissimi fil-partiti politiċi, Guido De Marco, Ugo Mifsud Bonnici, ċensu tabone, dawir nesċilom, xorta wahda, jokkupaw dil-kariga. e all odds, kif jajdu, ġivin ġew minn kamp purament partiġjan, jokkupaw kariga nazjonali u i-prezentaw pajis maqut if warajħ brispet sħiħu din dik il-kariga. U għallura taħt ebda ċirkostanza ma kienet sa taddili mill-kurutur ta' moħi. Ili għaldir raġuni ek machiavelliana, nazel namel dal-pass li għatman stemma fl istorja ta' pajizna. U li l-uniċi nis li apprezzaw ċaj, <laughs> mux l-uniċi nis, imma li tiskantanija li nil-ta' ma' nis il-lum għaddew snin, politiċi barranin, eks-prim-ministri, u jisemmu li di kif Malta kella l-kuraċ, il tinnomina president, a di unheard an of anki f'dak l-ambienti f-ċertu ċirkostanzi li il president Ġejm il kamp politiku oppost. Mela, it-tweġiba tiegħi ċara u tonda hi. Illi lażla dak iż-żmien għamilta għax xtaqt illi inkisser mold ġajdula bil-Malti forma li tħanna fiha. U ngħid Malta le, kapaċi nagħmlu pass.